Il-Kunsill tal-Kamra tal-Periti jippreżenta l-viżjoni tiegħu fuq il-bini modern u regolamentazzjoni fix-xogħol tal-kostruzzjoni. Il-Kamra tal-Periti b'mod konkret iddeskriviet is-sitwazzjoni tar-regoli f'dan is-settur bħala waħda skaduta, frammentata u mhux ikkoordinata. Fi stqarrija ntqal il-Kunsill tal-Kamra tal-Periti ilu jitlob għal aġġornament fir-regolamenti tal-bini għal numru ta' snin. Il-Kamra tal-Periti taqbel ma' twaqqif tal-awtorità ġdida biex tirregola l-industrija tal-bini u l-kostruzzjoni minħabba li temmen bisħieħ li attwalment m'hemmx biżżejjed jew f'ħafna każijiet l-ebda regolamentazzjoni tal-proċessi tal-bini u tal-kostruzzjoni li hija vitali għall-industrija Maltija. Il-ftit regoli li jeżistu ma skaduti u mhux ikkoordinati. Dan huwa detriment tal-istess industrija, sidien ta' proprjetà u anki għal periti. Il-Kunsill tal-Kamra tal-Periti qal li din id-diskussjoni intlaqet bisħieħ minn numru ta' membri tagħha u l-qudiem se jiltaqa' ma' diversi partijiet interessati biex jippreżentaw il-pożizzjoni tagħhom.